Dear me, when you see this in 2018, you'll be 16. 16 years old? Yes, 16 years old. Dan huwa l-ftuħ tal-video ta' 5 minuti intitolat 16 fl-2018 li ħolqu l-50 tifel ta' 10 snin li attendu fl-iskola St. Albert the Great tal-Belt Valletta. L-ideja kienet illi ġo tfal hemm idejat, immaġinazzjonijiet ħolm illi jekk int ma tihomx l-ispazju u l-ħin biex dan jesprimuh u ma tihomx l-għodda biex jagħmlu xi ħaġa kbira minnu, ħajibqa' misturġa fihom u jaf jintilef. Biex ħolqu dan il-video, it-tfal penġewlu l-om infushom u l-Belt Valletta li ser tkun il-Belt Kulturali Ewropea kif ser ikunu 6 snin oħra fejn beluf ta' tpinġijiet waħda wara l-oħra inħoloq video sħiħ. La darba ġbarnium, la darba kienu l-est, kellna daf il-bag kbir. Izni kont ħansifer biex, ħattu għand kumpanija biex għamlu l-scanning, għax kienet kun impossibil niskanjaw wieħed waħda manwili. U mbagħad bdejt bin-numri, nara nsib in-numri naqadhom u naqadhom wara xulxin. Kifet l-ewwel kien hemm xi ftit li kellhom bżonn jinbidlu jew inkella inċaqlqu xi ħaġa u naqduhom ma' spinġiet oħra. Kienu tfal ukoll li qraw in-narrazzjoni f'dan il-video. I have badges for bravery from scouts and I have a laptop and it will be really mine. Staqsejna l-tnejn mill-istudenti li ħadu sjem dwar is-sena 2018 u kif jarawlu l-om infushom dak iż-żmien. Ħankunu 16 ovvjament u jista' jinbidel. Ġifieri ma nafux kif se jkun issa ovvjament u nara. Għafna affarijiet ġodda li jiġu aktar nies għal Malta għax tiġi aktar isbaħ. Ikun mod jesu San Ġorġ. Kif min jaf kif tkun hemm bidli tkun l-ħaxix. Anzi gram tal-futbol era. Era! Dan il-video li ntwera l-ewwel darba waqt il-festival Zigużajk li qed isir fil-Kavallir ta' San Ġagbu kienu wkoll parti mill-materjal preżentat biex il-Belt Valletta intgħażlet bħala l-kapitali tal-kultura.